F'diskors miżawd bl-iżbalji wara li ripetutament attakka lill-Gvern għaliex fi żmien ta' wara l-pandemija pajjiżna għandu livell ta' dejn baxx iżjed mill-medja Ewropea li huwa saħansitra inqas minn dak ta' żmien il-Gvern ta' Gonzi PN, Bernard Gregg spiċċa jgħid li jekk ikun Prim Ministru huwa ser idejjen il-pajjiż. Jgħiduli allura Gvern Nazzjonalista mhux se jsellef fejn ikun hemm bżonn nisselfu wkoll. Fil-fatt, il-proposta prinċipali ta' Bernard Gregg f'kampanji elettorali ser issarraf €9 biljun dejn għal pajjiżna kif ikkonferma il-kap nazzjonalista stess. Id-diskors li għamel Bernard Gregg kien miżawd bi żbalji u spiċċa jħawwat anke bil-lokalitajiet. Għandna problemi, all right. Il-problemi tekniċi insolvuhom ukoll. Illum ġewwa Taslima. Grazzi minn qalbi ġewwa San Ġiljan. Dak għandha raġun. Għamilna fawla. Daħlet li l-aħbar ġewituni biċċa karta fejn qalulna illi l-Prim Ministru ħabbar li se jwaqqaf il-proċess tal-Marina f'Marsa Xlok. Dwar l-aħbarijiet sbieħ għall-iskalin li tal-Prim Ministru stess, Bernard Gregg rid jgħid l-imnalla hawnhu.